Fl-1923 il-kappellan Giovanni Battista ordna organi mill-Kumpanija Taljana Mascione għal-Knisa Parrokjali ta' Ħalsafi. L-organi kellu jkun magħmul minn tastiera ta' 56 nota u pedaljera ta' 27 nota u tħallas mill-benefattur Michelangelo Busuttil. L-organi wasal Malta f'April ta' 100 sena ilu u kien ġie inawgurat ħadd fuq l-Ajt il-Kbir fis-27 ta' April tal-1924. Minħabba li dan l-organi kellu jkun ftit ikbar mill-organi l-antik tal-Knisa ta' Ħalsafi, kellha titkabbar il-gallerija tal-organi. F'Jannar tal-1962 imbagħad wara ftehim mad-ditta Mascione twaħħal mutur jaħdem l-elettriku biex iħaddem il-manfaħ tal-organi. Matul is-snin dan l-organi ġie restawrat darbtejn. L-organi ta' Ħalsafi fih 10 sfafar tal-injam fuq kull naħa bil-parti ċentrali fiha 17 il-suffara tal-metall. Din il-kumpanija Mascione għamlet diversi organijiet madwar l-Italja, anka nistgħu ngħidu wkoll madwar id-dinja, imma l-aktar għaw Malta l-aktar organi li nistgħu naraw famuż tagħhom huwa tal-Katedral ta' San Ġwan, illi però sar wara da. Dan kien l-ewwel organi Mascione ġo Malta. Eventwalment ġo Malta għamlu diversi organijiet oħra, ġifieri dan ir-raħal ġkejken ta' Ħalsafi kien jisu stepping stool għall-kumpanija Mascione sabiex tagħmel organijiet oħra f'Malta. Tajb insemmu wkoll il-kumpanija Mascione l-aktar organi famuż li għandu huwa il-Katedral ta' Milan. Id-ditta Mascione kienet waqfet fl-1829 minn Giacomo Mascione u ħadmet aktar minn 1200 organi, blan li jitfakkar il-100 anniversarju tal-organi Mascione f'Ħalsafi fit-12 ta' April se jsir konċert fil-Knisa Parrokjali ta' Ħalsafi. Minnaħa tagħna bħala organizzatur u anke bħala parroċċja ta' Ħalsafi, b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali u anke mar-Reġjun Punent, qegħdin norganizzaw dan il-kunċert li fih ħajkun hemm anke interventi storiċi u ħajħdu sem l-qdiet prattikament kollha tar-raħal, ġifieri ngħidu l-banda, l-kor tal-parroċċa, ħajkun hemm anke il-Kunsill Lokali qed jagħti l-appoġġ tiegħu, ħajkun hemm anke il-parroċċa minnaħa tagħha wkoll, ħajkun hemm fih l-aqwa organisti ta' dan il-pajjiż. Għal dan il-kunċert se jieħdu sem l-organisti Silvana Camilleri, Paul Portelli, Joe Caruana u Mark Vassallo. Permezz ta' siltiet mażula wieħed jista' japprezza aktar il-versatilità ta' dan l-organi waqt li jammira t-talent ta' ħut mill-aqwa organisti li għandna f'Malta. Ma' dawn l-organisti se jnaqdu l-kor Sinemakula kif ukoll solist mill-banda San Pawl ta' Ħalsafi.